Baqgħu jsebbħu l-wied ta' Marsa l-Forn iċ-ċinji li niżlu f'pajjiżna fl-aħħar jiem, dan fl-istess ħin li qed ikunu segwiti b'attenzjoni mill-uffiċjali tal-Wild Bird Regulation Unit u l-BirdLife kif ukoll persuni oħra fosthom kaċċaturi li fl-aħħar jiem kienu strumentali biex salvaw wieħed minnhom. Ma dawn niżlu lejn il-wied ta' Marsa l-Forn mijiet ta' persuni li huma wkoll xtaqu jsegwu din ix-xena mill-isbaħ li ħafna drabi l-Maltin ifittxuha waqt xi btala f'xi pajjiż ieħor. Jidher li dan seta' dejjaq xi ftit lil dan it-tajr. Stqarrija tal-BirdLife qalet li ċ-ċinji speċjalment dawk żgħar jista' jkun li qed isofru minn stress minħabba l-attenzjoni kontinwa li qed jingħataw. Intqal li jidhru ftit dgħajfa wkoll minħabba nuqqas ta' ikel, tant li kien tul il-jum tal-ġimgħa li jingħata l-permess biex il-BirdLife Malta jalfu dawn iċ-ċinji xkora ġwies. Effett ta' dan l-esperti qed ibassru li dawn iċ-ċinji se jdumu f'Malta l-ftit aktar jiem qabel ikomplu jpassu lejn id-destinazzjoni tagħhom. Filwaqt li reġgħet saret twissija biex wieħed josserva dawn l-safar mill-bogħod, sar appell ċar biex dawn iċ-ċinji ma jingħatawx ħobs għaliex jagħmlilhom ħafna ħsara, fosthom billi jwassal biex ma jkunux jistgħu jxorbu ilma u jieħdu nifs.